In-numru ta' passiġġieri li għaddew mill-ajruport ta' Malta bejn April u Ottubru żdied bi 17%, l-ikbar rata ta' tkabbir fin-numru ta' passiġġieri. Ċifri ippubblikati mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta juru li bejn April u Ottubru li għaddew kważi 4,250,000 passiġġier, żieda ta' iktar minn 600,000 passiġġier meta mqabbel mal-istess perjodu fis-sena ta' qabel. Dan flimkien ma' żieda ta' 13.3% fil-movimenti tal-ajruplani u żieda ta' 16.1% fil-postijiet disponibbli fuq it-titjiriet. L-aqwa 5 swieq għal pajjiżna kienu ir-Renju Unit, l-Italja, il-Ġermanja, Franza u Spanja. Swieq li l-koll raw tkabbir ta' iktar minn 14%, bir-Renju Unit baqa' l-ikbar suq b'iktar minn miljun passiġġier u s-suq Spanjol l-iktar wieħed li kiber 32.5%. B'hekk mill-bidu tas-sena l-ajruport laqa' iktar minn 5,200,000 passiġġier u qed jaħdem biex itejjeb il-prestazzjoni fix-xitwa. L-iskeda l-ġdida għal dan il-perjodu turi żieda ta' 5 destinazzjonijiet ġodda għal total ta' 66 destinazzjoni. Intant it-traffiku ta' passiġġieri f'Ottubru kiber b'aktar minn 15% biex qorob sew lejn is-600,000 passiġġier. Ir-riżultati f'Ottubru ta' din is-sena jitqabblu ma' dawk ta' awwissu tas-sena li għaddiet. Il-kap eżekuttiv tal-ajruport Alan Borg stqar li dan kien sajf impenjattiv ferm fuq diversi livelli anke minħabba diversi proġetti fl-ajruport. Żied jgħid li l-ajruport qed iħares il quddiem lejn il-ħidma għal din ix-xitwa kif ukoll għas-sajf li ġej li għalih diġà hemm żviluppi interessanti.